Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Id-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini għamilha ċara li mhux hu ddeskriva lill-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenech bħala a breath of fresh air. Dan waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista fejn One News propju talab lid-Deputat Nazzjonalista għal reazzjoni dwar dan. Dan wara li hu flimkien ma' deputati oħrajn fosthom iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Derin Karabott esprimew sodisfazzjon għal fatt li qudiemhom kellhom lill-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenech. Nieħdu gost aħna. Nieħdu gost anzjati. Breath of fresh air. Mistoqsi propju dwar dawn id-dikjerazzjonijiet, Bencini skomdu għall-aħħar għamilha ċara li mhux hu li ddeskriva lil Tonio Fenech bħala a breath of fresh air. Dan minkejja li jinstema' jgħid li jieħu gost li qudiemhom hemm Tonio Fenech. Mhux jien qatt li huwa breath of fresh air, jekk tara transcript u tara recording tara li mhux jien għatta mhux jien għatta waqt il-PAC ara recording. Ftit tal-ġimgħat ilu l-eks Ministru Nazzjonalista responsabbli mill-Finanzi meta tela jexed quddiem dan il-Kumitat sostna li hu kburi bil-mod kif iddeċieda l-Gvern ta' Gonzi PN meta tefa' l-piżijiet tal-enerġija fuq il-poplu. Iva, sfortunatament il-poplu kellu jgħid għax żdiedu l-kontijiet. Jien ma kburi bil-mod kif iddeċidejna li nallokaw ir-riżorsi tagħna b'reviżjoni tal-kontijiet ħada l-kabinet kollu. With hindsight naħseb ma kienx hemm option oħra. Dan anke jekk issa fl-aħħar seduta tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li saret it-tlieta, l-istess Fenech esklama b'arroganza li għalih illum il-pjan tal-enerġija ta' Gvern Laburista li mill-2014 il qudiem raħħas il-kontijiet tal-familji u n-negozji u l-pantomima ta' Alice in Wonderland.